We three kings of Orient are bearing gifts, sweet rivers afar, field and fountain, moor and mountain, following yonder star. Born a king on Bethlehem's plain, gold I bring to crown him again. King forever, ceasing never, over us all to reign. Star of wonder, star of light, star with royal beauty bright, westward leading, still proceeding, guide us through thy perfect light. Frankincense to offer have I, incense stones a deity nigh, prayer and praising voices raising, worshipping God on high. Oh, star of wonder, star of light, star with royal beauty bright, westward leading, still proceeding, guide us through thy perfect light. Near is mine, its bitter perfume breathes a life of gathering gloom, sorrowing, sighing, bleeding, dying, sealed in the stone-cold tomb. Glorious now, behold him arise, King and God and sacrifice. Alleluia, alleluia, sounds through the earth and skies. Oh, star of wonder, star of light, star with royal beauty bright, westward leading, still proceeding, guide us through thy perfect light. Fl-isem tal-Missier, tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, Amen. il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Qegħdin f'din it-tielet ġimgħa tal-Avvent, it-tema tal-ferħ. Il-ferħ tagħna fil-mulej. Imma llum mod speċjali xtaqt li dil-qudiesa nofrija għal min dan iż-żmien tal-miliet forsi huwa żmien diffiċli wkoll.
żmien ta' diffikultajiet. Il-qari li ħanismgħu illum ipoġġilna wkoll is-sitwazzjoni ta' żewġ nisa sterili li kienu bl-atfal. U għalhekk xtaqt li l-quddiesa llum nofruha b'mod speċjali għal dawk li qegħdin minn żmien diffiċli biex isibu l-ferħ tagħhom fil-mulej u għal koppji kollha li qed isibu ostakli, diffikultajiet biex ikollhom l-ewwel tarbija tagħhom. Nistqar l-Alla li jista' kollox u li lkom ħuti li jiena gnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-għamin u billi ħallejt mirjieti. Tija tiegħi, l-akbar tija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-Qatt Samarija dejjem Verġini, l-anġlu l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija l-mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Nitolbu. U Alla inti jogħġbok turina id-dija tas-seb tiegħek bit-twelid ta' ibnek mill-Verġni Imqatt Samarija. Għatina li b'fidi sħiħa inqimu l-misteru ta' din il-ġrajja tal-għaġeb u nġeddu dejjem it-tifkira tagħha bġieħ li jistħoqilha. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-imħalfin. F'dak iż-żmien kien hemm raġel minn Soraja mit-tribu ta' Dan jismu Manuħa u martu kienet sterili u ma kellix tfal. U der l-anġlu tal-mulej lil-mara u qalilha: Ara, int sterili u m'għandekx tfal, immint se titqal u tilet iben. Issa qis li ma tixrobx imbit u anqas xorb li jsakkar u tikol xejn imniġġes, għax ara, int se titqal u tilet iben u l-mus ma jgħaddix minn fuq rasu għax it-tifel ikun nażir ikkonsagrat lill-Alla sa minn ġu fommu u jibda jeħles lill-Iżrael minit il-Filistin. U l-mara marret tgħid lil żewġha: Ġie ħdejja raġel ta' Alla, wiċċu wiċċ ta' anġlu ta' Alla, wiċċ li jbeżżek tarah. Ma staqtejtux imnejn ġie u lanqas hu ma qalli ismu u qalli: Ara, int titqal u tilet iben u issa tixrobx imbit jew xorb li jsakkar u tikol xejn imniġġes għax it-tifel ikun nażir ikkonsagrat lill-Alla sa minn ġu fommu sakemm imut. U l-mara wildet iben u semmietu Sansun u t-tifel kiber u l-mulej birku u l-ispiritu tal-mulej beda jaħdem ġewwa fih. Il-kelma tal-mulej Nroddu ħajr lill-Alla. Mulej mimli fommi b'tifħirek u b'sebħek flimkien. Mulej mimli fommi b'tifħirek u b'sebħek. Kun sur ta' ken għalija, int wett li tiġi dejjem is-salvani, għax blata u fortizza int għalija, Alla tiegħi ħarisni minit il-ħażin flimkien. Mulej mimli fommi b'tifħirek u b'sebħek. Għax inti Sidi it-tama tiegħi, mulej inti l-fiduċja tiegħi sa minn żożiti, fuqek serraħt sa minn twelidi, sa minn ġu fommi inti ħatni flimkien. Mulej mimli fommi b'tifħirek u b'sebħek. Nersa quddiem il-kobor tiegħek mulej Sidi, biex il-ġustizzja tiegħek waħdek inxandar. O Alla, sa minn żożiti int allimtni u jiena sissa għadni nxandar eġubijietek flimkien. Mulej mimli fommi b'tifħirek u b'sebħek.
Ower ta' ġesse li waqaft bħala sinjala l-popli, ejja biex teħlisna u la tiddawwarx. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Glorja lilek mulej. Fi żmien Erodi, sultan tal-Ludija, kien hemm assis jismu Zakkarija mit-taqsima ta' Abija. Martu li kien jisimha Eliżabetta kienet minn uliet Aaron. It-tnejn kienu nies ġusti quddiem Alla u jimxu bla nuqqas ta' xejn skont il-preċetti u l-kmandamenti kollha tal-mulej. Uliet ma kellhomx għaliex Eliżabetta ma setax ikollha u t-tnejn kienu imdaħlin fi żmien. Mela ġara li Zakkarija kien qiegħed jaqdi dmiru ta' qassis quddiem Alla għax kien imissa t-taqsima tiegħu u skont id-drawwa tal-liturġija intażel hu bix-xorti biex jidħol ġewwa fis-santwarju tal-mulej ħalli jaħraq l-inċens. Waqt ir-rit tal-inċens, il-kotra kollha tal-poplu kienet qiegħda titlob barra. U derlu anġlu tal-mulej wieqaf in-naħa tal-lemin tal-artal tal-inċens. Zakkarija malli raħ tħawwat u waqa' biża' fuqu. Imma l-anġlu qallu: tibżax Zakkarija, għax it-talba tiegħek instemet. Martek Eliżabetta se tagħtik iben u inti semmih Ġwanni. Din tkun għalik ħaġa li tqanqlek bil-ferħ u tennik ħafna u jkun hemm bosta li jifirħu bit-twelid tat-tifel. Għax hu jkun kbir quddiem il-mulej ma jkunx jixrob ebda imbit jew xorb qawwi u jimtela bi-Spirtu Qaddis sa minn ġuf ommu. Huwa jreġġa' lil ħafna minn Lut Iżrael lejn il-mulej Alla tagħhom u ġej qabel il-mulej mimli bl-Ispirtu u l-qawwa ta' Elija biex iraġġa' l-qlub tal-missirijiet lejn uliedhom u lil dawk li ma jridux jobdu jreġġaħħom għall-għaqal tal-ġusti ħalli lesti poplu imħejji sewwa għall-mulej. Imma Zakkarija qal lill-anġlu: kif inkun żgur minn dan għax jiena raġel xieħ u marti imdaħla fi żmien. Wieġeb l-anġlu u qallu: jiena Gabriel li qiegħed quddiem Alla u batni inkellmek u nwassallek din il-bxara t-tajba. U issa tal-li inti ma jemminx kliemi li għad iseħħ meta jasal il-waqt, ara inti tibqa' mbikkem u ma tkunx tista' titkellem sa dakinhar li jiġri kull ma ħabbartlek. Sadattant il-poplu kien qiegħed jistenna lil Zakkarija u kulħadd staġeb bid-dewmien tiegħu fis-santwarju. Meta mbagħad ħareġ ma setax ikellimhom u ntebħu li kellu xi dera fis-santwarju, beda jfehmhom bis-sinjali u baqa' imbikkem. Wara li mbagħad għalaqlu żmien tas-servizz tiegħu reġa' lura lejn id-dar. Xi żmien wara martu Eliżabetta nislet fil-ġuf u għal 5 xhur sħaħ fittxet li tinħeba min-nies għax bdiet tgħid: hekk għamel miegħi il-mulej li jogħġbu jneħħili minn fuqi l-għajb li kelli quddiem in-nies. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Il-qari li smajna llum kemm l-ewwel qari kif ukoll it-tieni qari għandna l-anġlu tal-mulej li wassal aħbar sabiħa. Żewġ nisa sterili ma setax ikollhom tfal, imma l-mulej illi wassilhom dan il-messaġġ permezz tal-anġlu illi se jkollhom il-wild, se jkollhom it-tfal. U għal din ir-raġuni li llum qed nitlob f'dil-qudiesa b'mod speċjali għal dawk il-koppji li qed isibu din id-diffikultà biex ikollhom l-ewwel tarbija tagħhom. Jalla l-mulej verament
jibatilhom dan il-messaġġ u din il-grazzja ħalli huma wkoll ikunu jistgħu jgawdu mill-ferħ ta' din l-aħbar. Imma biex dan iseħħ hemm bżonn xi ftit pariri, hemm xi passi li wieħed irid jagħmel. L-ewwel wieħed kemm fl-ewwel qari kif ukoll fil-Vanġelu qed nisimgħu bnies illi jduru lejn Alla. Illi jduru lejn Alla biex jisimgħu x'inhu l-messaġġ li jixtieq jagħtihom. Iduru lejn Alla fit-talb biex jaqalgħu il-grazzi u l-fejqan meħtieġ. U allura jew nitolbu aħna bħala komunità għalihom, imma inħeġġu lilhom ukoll li bħala koppji jinżlu għarkub tihom, jitolbu flimkien, iżuru knisja quddiem Ġesu Ewkaristija u jresqu it-talba x-xewqa tagħhom quddiem il-mulej u jħallu fidejh għaż-żmien it-tajjeb meta iwettaq ir-rieda illi huma wkoll igawdu minn dal-ferħ ta' twelid ġdid fil-familja tagħhom. Ovvjament dawn iż-żewġ qari wkoll qed isemmuna żewġ persuni differenti, wieħed fit-Testament il-Qadim u l-ieħor fit-Testament il-Ġdid. It-twelid ta' tifel ikkonsagrat lill-mulej. U tajjeb illi aħna wkoll illi bdejna din il-konsagrazzjoni tagħna fil-magħmudija tagħna li qegħdin f'dan iż-żmien ta' preparazzjoni tal-Avvent lejn il-festa tal-Miliet nistaqsu wkoll lil nfusna. Kemm verament dan l-Avvent, kemm ir-relazzjoni tagħna, kemm il-konsagrazzjoni tagħna lejn il-mulej qed ngħixuha b'mod sew. Kemm verament aħna wkoll qegħdin nistennew l-anġlu tal-mulej jgħidilna x'jixtieq minna. Kemm verament aħna qed induru lejn il-mulej biex ifejjaqna mid-dubju mill-beżat li jista' jkollna fil-moħħ u fil-qalb tagħna. Kemm verament anki nduru leħ biex il-mulej ineħħi kull ostaklu li jista' jkun qed jifridna minn miegħu. Ejjew għalhekk inkomplu f'dan iż-żmien tal-Avvent nippreparaw irwieħna għal dan iż-żmien sabiħ biex il-ferħ tagħna jkun verament il-ferħ tagħna fil-mulej, biex insaħħu it-twemmin tagħna u nkunu anki ta' sapport u għajnuna għal dawk l-aktar li huma fil-bżonn, dawk li għaddejjin forsi minn żmien diffiċli wkoll. Ikun imfaħħar Ġesu Kristu. Dejjem ikun imfaħħar. Flimkien inresqu t-talb tagħna biex ibnek li ġej isib fina poplu mħejji sewwa biex jilqgħu, nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Biex il-ġnus kollha jaħdmu biex jitneħħa kull xorta ta' jasar politiku, kulturali u ekonomiku u biex kull bniedem jiġi rispettat fid-dinjità tiegħu, nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Biex il-morda u l-foqra jsibu faraġ u ferħ fil-midja ta' ibnek bl-għajnuna tagħna li fihom għandna naraw lilu li ġi jħabbar il-bxara tajba lil-fqajrin, nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Biex aħna nħarsu lejn il-vokazzjoni tagħna nisranija bħala grazzja mogħtija minnek u nkunu bħal Ġwann il-Battista xhieda kuraġġużi li nuru lil Kristu lil ħutna, nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Missier Qaddis, int ridt li żminijiet messjaniċi jitħabbru bil-ferħ tat-twelid ta' Ġwanni il-Battista. Għati lilna li qed nifirħu nistennew bil-fidi il-miġja ta' ibnek Ġesu li mingħajr merti tagħna ikun jistoqilna il-grazzja tal-fidwa tiegħek. Int li tgħix u ssaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen.
Itolbuħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqal mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Fil-ħnina tiegħek mulej ħares lejn dawn l-offerti dgħajfa li aħna ġibna fuq l-artal tiegħek, imlihom bil-qawwa tiegħek biex jiġu konsagrati lilek bi Kristus Idna. Amen. Il-mulej U magħkom. miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżu ħajr il-mulej Alla tagħna. Ek sewwa u xieraq. Sewa u xieraq tassew mulej Missier Qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr bi Kristus Idna. Lilu ħabbru l-profeti kollha fix-xandir tagħhom, l-Om Verġni stennietu bl-akbar Uzza, Ġwanni ħabbru b'tifħir meta qorob u rieħ meta wasal. U qiegħed jagħtina li bil-ferħ nitħejjew għal misteru ta' twelid tiegħu biex isibna nisru nitolbu u nitennew fit-tifħir tiegħu. Għalhekk mal-anġlu mal-arkanġli, mat-troni u mad-dominazzjonijiet, mal-qtajja kollha tal-eżerċiti tas-sema, intennu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla qiegħda Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti. Is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smawiet. Imbirek minn ġej fis-sem il-mulej. Osanna fil-għoli tas-smawiet. Qaddis tassew int mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex minn rajħ ibati ħa il-ħobs, ratt il-ħajr, qasam ta' lid-dixxipli tiegħu u qal: Ħudu u kulu l-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ek ukoll wara lik li ħaj il-kalċi, reġa' ratt il-ħajr ta' lid-dixxipli tiegħu u qal: Ħudu jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għal bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi tagħna. Kull darba li niklu dal-ħobs u nixorbu dal-kalċi, inħabbru l-mewt tiegħek mulej sa ma tiġi. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. Inroddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk u miċ-ċakon tagħna nitolbu lill-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u mid-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u qed taqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Joe li qed jgħinu, mal-isqfijiet u mal-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ftakar ukoll b'mod speċjali f'dawk il-koppji kollha li qed jitolbuk bil-ħerqa li jkollhom l-ewwel tarbija tagħhom. Ftakar ukoll f'dawk kollha li wednihom it-talb tagħna quddiemek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazza Omm Alla Marija, ma' San Ġusepp, mal-Apostli, mal-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu Ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja
għal dejjem ta' dejjem. Ejjew flimkien bil-qalb. Ngħidu t-talba li għallimna Ġesu stess. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina. La daħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-nina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa mid-dnub, imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw l-lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jissaltna l-qawwa u l-glorja l dejjem. Mulej Ġesu Kristu li jgħid l-apostli tiegħek, inħallilkom islim, natikom islim tiegħi, la tħarisx lejn dnubietna iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatiha slim u laqda li inti trid fiha, int li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-Mulej Ġesu tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Ejjew nagħtu sinjal ta' paċi lil xulxin. ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Dan hu l-ħaruf ta' Alla, dan hu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħen jindawk mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf, mulej. Mulej ma jisħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda jgħid kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Niżuk ħajr għal kull ma tajtna u Alla li tista' kollox. Fil-nina tiegħek nissel fina x-xewqa tal-ġrajja li sejra sseħħ fostna. Ħalli b'qalb safja nilqgħu t-twelid tas-Salvatur tagħna bil-ġieħ kollu li jistħoqlu. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Inbirku l-mulej. Inroddu ħajr lil Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem tal-quddiesa tal-lum. It-talba ta' Rużarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta.
Nixtiequ nafżawkom li bħalissa l-Arċidjoċesi ta' Malta qed tbieħ id-djarju għas-sena d-dieħla kif ukoll notebook li jista' jintuża minn sena l-oħra. Biex tixtri l-kopja tiegħek żur knisja.mt/djarju jew ċempel 2590 6208 mit-2 sal-ġimgħa bejn it-8 ta' filgħodu u l-5 ta' wara nofsinhar. Fil-komunità għandna ħafna nies illi mhux biss qegħdin f'darhom imma mhumiex kapaċi jsajru għalihom infushom u m'għandhomx min isajrilhom. Illum il-ġurnata għandna din il-kċina ta' Marta illi minnha kull ġimgħa joħorġu 1200 ikla li jkunu ġew msajrin minn 5 shifts ta' volontiera ta' 4 jew 5 min nies volontiera mħarġa għax ovvjament hija kċina li timxi fuq l-istandards industrijali, ikliet li mbagħad joħorġu fil-komunità permezz ta' tim ieħor ta' volontiera li propju darba fil-ġimgħa iwassal l-ikliet beneficjarji illi jkun ġew irreferuti magħna mill-kappillani, mis-social workers, minn nies professjonisti li jaħdmu fil-komunità illi jaraw illi daw in-nies għandhom bżonn l-għajnuna tal-ikel imma anke l-għajnuna li xi ħadd iwassillhom jgħidlhom kelma biex jaraw kif qegħdin. Kull ikla kieku kellna nħallsu għaliha tiswa madwar 5-6 euri, jivarja skont jekk hux platt ta' ġini jew kellha platt laħam. Imma permezz tal-benefatturi u l-fatt li l-biċċa l-kbira tax-xogħol issir mill-volontiera dan il-prezz inniżluh għal kważi €1 għal daqstant meta wieħed qiegħed jagħti pereżempju €30 qed jagħti biex persuna jkollha x'tiekol għal xahar sħiħ. Jew il-ħidma tal-komunità flimkien propju twassal biex inkunu nistgħu naraw illi ħadd u propju ħadd ma jkollu għalfejn ikun minn għadha bżonnijiet bażiċi bħal l-ikel. Fl-isem tal-Missier, tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Alla tagħna isma' t-talb tagħna, ħlesejna u iqaf magħna, glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marja Santissima urina li inti jomna li jisma' t-talb tagħna, Ġesu li twilet għalina u rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu, aħfrinna dnubietna, ħarisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. L-ewwel misteru tad-dawl meta Sidna Ġesu Kristu tgħammed fix-xmara Ġordan. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif issemek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħrisna mid-denja. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa u
u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja l-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marja Santissima urina li inti jomna li jisma' it-talb tagħna Ġesu li twilet għalina u rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu aħfrinna dnubietna, ħarisna min-nar tal-infern, hu l-ġenna l-erwieħ kollha speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. It-tieni misteru tad-dawl meta Sidna Ġesu Kristu wera minnu fit-tieġ ta' Kana. Missierna li inti fis-smawiet jitqades ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif issemek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marja Santissima urina li inti jomna li jisma' it-talb tagħna Ġesu li twilet għalina u rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu aħfrinna dnubietna, ħarisna min-nar tal-infern hu l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. It-tielet misteru tad-dawl meta Sidna Ġesu Kristu ħabbar is-saltna ta' Alla u sejjaħ għall-indiema. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif issemek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija
bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-juf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-juf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-juf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-juf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-juf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-juf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, urina li inti jomna li kisma jittalb tagħna Ġesu li twilet għalina u rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu, aħfrinna dnubietna, ħarisna min-nar tal-infern, hu l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Ir-raba' misteru tad-dawl, meta Sidna Ġesu Kristu tbiddel quddiem l-apostli fuq il-muntanja Tabor. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-juf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-juf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-juf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-juf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-juf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-juf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-juf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-juf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-juf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-juf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Kif Santu. kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marja Santisma, urina li inti jomna li kisma jittalb tagħna Ġesu li twilet għalina u rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu, aħfrinna dnubietna, ħarisna min-nar tal-infern, hu l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Il-ħames misteru tad-dawl meta Sidna Ġesu Kristu waqqaf l-Ewkaristija it-tifkira tal-misteru tal-għid. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-juf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-juf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott
il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marja Santisma, urina li inti jomna li kisma it-talb tagħna Ġesu li twilet għalina u rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu aħfrinna dnubietna ħarisna min-nar tal-infern. Hu l-ġenna l-irwieħ kollha, speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Salve Reġina, slima lik Sultana, tal-ħniena, ħajja, ħlewwa u tama tagħna. Slima lik lilek ingħajtu għaliex aħna turufnati u li teva. Lilek nitniedu, aħna li nibku nolfqu f'dan il-wiet ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħniena u rina wara dan it-turufnament lil Ġesu frott imbirek tal-ġuf tiegħek u ħanina u qopija u ħelwa Verġni Marija. Għall-intenzjoni u għall-bżonnijiet tal-Papa, missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek ikun li tritint kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħrisna mid-denja. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja l-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għall-irwieħ tal-Purgatorju. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddi fuqhom. Jistrieħu ma fil-paċi. Amen. Litanija. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu il-qatt talb tagħna. Kristu il-qatt talb tagħna. Missier eternalla. Ħenna lina. Ibn Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinità qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om il-Knisja. Itlob għalina. Om tal-ħniena. Itlob għalina. Om tal-grazzja ta' Alla. Itlob għalina. Om u xebba. Itlob għalina. Om it-tama. Itlob għalina. Om li żjed safja. Itlob għalina. Om li żjed nadifa. Itlob għalina. Om bla teba. Itlob għalina. Om li tisħoq l-imħabba. Itlob għalina. Om tal-aġeb. Itlob għalina. Om tal-pariri tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok għaqal. Itlob għalina. Xebba li tisħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tisħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħniena. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mera tal-qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-fertana. Itlob għalina. Amara tal-Ispiritu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tjieba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina.
arka tar-rab tal-ġdida, Itlob għalina. bib tas-sema, Itlob għalina. kewba ta' filgħodu, Itlob għalina. saħħa tal-morda, Itlob għalina. ken tal-midinbin, Itlob għalina. faraġġ tal-migranti, Itlob għalina. faraġġ tal-imniktin, Itlob għalina. għajnuna tal-insara, Itlob għalina. sultana tal-anġli, Itlob għalina. sultana tal-patriarki, Itlob għalina. sultana tal-profeti, Itlob għalina. sultana tal-apostli, Itlob għalina. sultana tal-martri, Itlob għalina. sultana tal-konfessuri, Itlob għalina. sultana tal-verġni, Itlob għalina. sultana tal-qaddisin kollha, Itlob għalina. sultana mnisla mingħajr l-ewwel teba', Itlob għalina. sultana mtella s-sema, Itlob għalina. sultana tal-Rożarju mqaddes, Itlob għalina. sultana tal-familja, Itlob għalina. sultana tal-paċi, Itlob għalina. ħaruf talla li tneħħi d-nubijiet tad-dinja, Aħfrilna nitolbuk mulej. ħaruf talla li tneħħi d-nubijiet tad-dinja, Ismana nitolbuk mulej. ħaruf talla li tneħħi d-nubijiet tad-dinja. Ħen għalina Itlob għalina qaddisom Alla, biex ikun jistħoqilna dak li wedna Kristu. nitolbu. Għati lilna għaddejja tiegħek muli Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħ u tal-ġisem. U bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem verġni nkunu meħlusa midwejja ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu sidna. Amen. Talba lil San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irasnu Alla, nitolbuk bil-ħerqa, intlaqwa fost il-qtajja tas-sema. Itfa bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern li xitan u l-ispirti ħżina l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Talba lil San Giuseppe. Slima lik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija li lek Alla fdalek lill-ibnu fik Marija edet il-fiduċja tagħha miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppi, kun missiera lina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja, għallana l-grazzja, il-ħniena u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Turrokku, Itlob għalina. San Paul Missier, Itlob għalina. San Publio, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beatu Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Adiodata Pisani, Itlob għalina. intom għaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. Nitolbu. U Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħetilna l-fidwa tiegħek, int li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen.
ikun imbierek Alla, imbierek l-isem imqaddes tiegħu, imbierek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbierek l-isem ta' Ġesu, imbierek l-qalb qaddisa tiegħu, imbierek id-demm għażiż tiegħu, imbierek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbierek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbierek l-kbir Omm Alla Marija Santissima, imbierek l-imqazza Immakulata Konċizzjoni tagħha, imbierek it-tluħ glorjuż tagħha fis-sema, imbierek l-isem ta' Marija Verġni u Omm, imbierek San Ġusepp Arus kastismu tagħha, imbierek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.